Ħidmet Charles Micheli se tkompli sseħħ u tkun infakra f'dar li ġib ismu u li ġiet inawgurata fl-20 ta' April. Dar Charles Micheli se tkun immexxija mill-Caritas b'appoġġ mill-Gvern u se toffri servizz importanti li tagħti appoġġ lil persuni wara li jtemmu il-programm ta' riabilitazzjoni mid-droga. Fil-ftuħ tad-dar, id-direttur ta' Caritas Malta, Leonid McKay, spjega kif il-fażi meta persuna toħroġ mill-programm ta' riabilitazzjoni lura fil-komunità hija kritika ħafna. Huwa importanti li nissapportjaw mhux biss il-persuni fil-programm ta' riabilitazzjoni imma wkoll wara. Inutli ikollok programmi ta' riabilitazzjoni b'saħħithom mingħajr ma jkollok servizzi ta' aftercare li jkunu qed jissapportjaw dawk il-ħidmiet. Din id-dar li taħdem fuq sistema semi-residenzjali għal massimu ta' 12 persuna se tkun appoġġjata mill-Gvern li b'nefqa ta' madwar 200,000 euro fis-sena se jħallas għall-operat tagħha. Għaldaqstant persuni li jkunu għamlu l-programm ta' riabilitazzjoni ikunu jistgħu jidħlu b'mod iktar gradwali fis-soċjetà. Barra minn hekk f'każ li persuna ssib ruħha f'diffikultà, hawnhekk issib għajnuna 24 siegħa kuljum permezz ta' servizz online, telefoniku u anke billi żżur din id-dar f'kull ħin tal-ġurnata jew il-lejl. Dar li fiha se jkunu offruti wkoll sessjonijiet ta' counseling imma se toffri anke hub soċjali, seminars u iktar. Bekk ħidmet l-attivist soċjali Charles Micheli li għal snin twal ħadem ma' nies bi problemi ta' droga tkompli tikber. Dan f'inizjattiva li kif tixet martu stess tkompli fil-passi ta' dak li kien jemmen u jaħdem għalih Charles. Kien ilu snin twal jaħdem jemmen ħafna fl-aftercare, harm reduction u fis-servizzi kollha li jeżistu llum. U kien qed jaħdem ħafna, speċi jiena stajt nara l-evolviment tiegħu tal-ħsieb u hekk u naħseb dan huwa xi ħaġa vera xierqa li tirrispetta l-memorja tiegħu u anke aħna kuntenti ħafna b'da. L-Arċisqof Charles Scicluna li bierek din id-dar saħaq dwar l-importanza li ninżaw kull tip ta' preġudizzju u nemmnu li kull bniedem permezz tal-inkoraġġiment ta' dawk ta' madwaru għandu tama għal ħajja aħjar. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon filwaqt li sellem il-memorja ta' Charles Micheli innota kif il-Gvern qed ikompli jaħdem biex itejjeb ir-riżultati soċjali kemm fit-tnaqqis tal-faqar kif ukoll f'għajnuna għal inizjattivi bħal din.